Il-perjodu festiv tal-miliet u l-ewwel tas-sena għas-settur turistiku fil-Gżira Awċija kien wieħed pożittiv. Għal dan il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tat-Turiżmu f'Għawdex Joe Muscat. Ma' TVM News is-Sur Muscat tkellem dwar l-andament tan-negozju fil-Gżira Awċija. Fi kliemu l-attività tkun imħalta bejn Maltin li qattaw tmiem il-ġimgħa f'Għawdex u anke turisti li għażlu li jieħdu l-btala tagħhom f'Għawdex. Sostna li ħafna Maltin li llum għandhom residenza f'Għawdex qed ikomplu jiġġeneraw attività ekonomika tajba fil-Gżira Awċija. Minkejja l-maltemp, l-istabbilimenti Awċin irrappurtaw negozju simili għal snin passati. Is-settur tal-akkomodazzjoni kellu taħlita ta' turisti illi għadu fih, turisti li huma barranin kif ukoll oħrajn li ġew mis-suq domestiku. Is-settur tal-catering ukoll esperjenza numru tajjeb ta' diners fil-stabbilimenti tiegħu. Semma li t-tul ta' żmien li joqogħdu n-nies ivarja. Spjega li minħabba li s-sena li għaddiet kemm il-miliet kif ukoll l-ewwel tas-sena ġew f'nofs il-ġimgħa għen lis-settur għax bosta nies estendewh sa tmiem il-ġimgħa. Spjega li x-shutdowns tan-negozji ikunu ferm iktar frekwenti mill-ġimgħa ta' Santa Marija u dan jagħti iktar spunt lil Malti biex jaqsam il-fliegu. Din is-sena fil-fatt kellna wkoll ftit fixkil mit-temp li pjuttost kien daqsxejn mhux sabiħ fil-perjodu bejn il-miliet u l-ewwel tas-sena fejn dan ukoll affettwa l-konnettività bejn Malta u Għawdex għaliex kellna il-vapuri tal-Gozo Channel minħabba li rjaħat kellhom iduru minn wara Kemuna fejn hemmhekk imbagħad ukoll inħolqu queues kif ukoll minħabba r-rieħ li kien jonfoħ min-naħa tal-Grigal il-vapuri tal-Gozo Channel kienu qegħdin jorbtu in-naħa ta' wara. Innota li meta l-vapuri jieqfu għal 3 sigħat nhar il-miliet u l-ewwel tas-sena biex il-ħaddiema jmorru jieklu mal-familji tagħhom b'konsegwenza ta' dan bosta Maltin jikkanċellaw iż-żjara tagħhom lejn Għawdex. Madankollu is-Sur Muscat qal li dan m'għandux jaqta' qalb is-settur turistiku. Qal li bil-programm vast li jiġi organizzat bħal wirijiet u kunċerti fihom infushom joħolqu l-atmosfera tal-festi li jfittex il-pubbliku. Tem jgħid li bejn is-6 ta' Diċembru u s-6 ta' Jannar Għawdex jiżżewwaq bi programm kulturali marbut mal-festi li jkompli jagħti dik l-ispinta lit-turist illi jżur il-gżira ta' 3 għolijiet.